Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżis skuti ġbarna hawnhekk f'dan il-jum tal-Ħadd, illum il-Knisja qed tagħmel is-solennità tat-tluq fis-sema tal-Mulej. Hekk Ġesu għex magħna għal 33 sena, kien bniedem bħalna, ġie u rina kif għandna ngħixu, għamel il-missjoni li bagħtu jagħmel il-missier u forsi ngħidu ħallina weħedna u tela ħdejn il-missier. Però ħallina il-Knisja. Il-Knisja mhuwiex il-saċerdot ta' jew l-isqof, il-Knisja u entom. Il-Knisja u entom. Aħna l-koll flimkien. Għalhekk bi preparazzjoni għal din il-qudisa u għal din il-festa, għal din is-solennità tatlu fis-sema tal-Mulej u nirrikonoxxu ħtijietna, nitolbu maħfra lill-Alla ta' xi noqqasijiet li stajna għamilna mal-proxmu tagħna u mas-Sinjur tagħna Ġesu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna l-ħtijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-ola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, għaruf talla bejn il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-tana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek Mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-missier Alla Amen. Fakkarkom l-qudis tal-lumija b'suffraġġju għar-Ruħ Jason, Manuel Gatt u Marija Angela Xerri. U nixtieq nafżakom ukoll illum il-ġabra f'dan is-santwarju qed issir b'mod speċjali sabiex nibdew nħarsu l-ispejs tal-bini tad-dar tal-irtiri tas-santwarju. Nitolbukom biex tkunu ġenerużi. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li b'ferħ għaddejs irrodulek ħajr għax Kristu ibnek bit-tluq tiegħu fis-sema imexxina bla jeda l-qudiem fit-triq tagħna lejk u jimlina bit-tama li aħna il-ġisem tiegħu qatt naslu wkoll għal dik il-glorja li fija daħalu ir-raj tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Siedna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari kien meħud il fuq waqt li huma kienu jħarsu lejh. Bidu tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Fl-ewwel rakkont tiegħi, Teofilju, tkellimt fuq dak kollu li Ġesu kien għamel u għallem minn mindu beda sal-jum li fih kien meħud fis-sema. Wara li permezz tal-Ispirtu Santu tal-ordnijiet tiegħu lill-apostli li hu kien għażel. Wara l-passjoni tiegħu derilhom u tagħhom ħafna provi li hu ħaj, f'40 jum rawh kemm il-darba u kellimhom fuq il-ħwejjeġ sas-Saltna tal-Alla. Meta kien għadu magħhom, ordnalhom biex ma jitilqux minn Ġerusalemm, imma joqgħod jistennew sema sseħħ il-wegħda tal-missier li fuqha qalilhom: Smajtu x'kont qedtilkom Ġwanni għammed bl-ilma, immintom fi ftit jiem oħra titgħamdu bl-Ispirtu Santu. Kif kienu flimkien staqsuh: Mulej, u dan iż-żmien li inti fih se terġa' twaqqaf is-Saltna ta' Iżrael? U iġibhom: Mhijiex biċċa tagħkom li tkunu tafu il-waqt u żmien li l-missier għażel bis-seta tiegħu? Imma meta jiġi fuqkom l-Ispirtu Santu, intom tirċievu l-qawwa u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Judija kollha u s-Samarija u satru fl-art. Wara li qal dan, huma u jħarsu lejh kien meħud il fuq u sħaba ħaditulhom minn quddiem għajnejhom.
Waqt li kienu bajnihom fis-sema iħarsu lejh sejjer, f'daqqa waħda deru ħdihom żewġ irġiel libsin l-abjad u qalulhom: Irġiel tal-Galilija, x'intom tħarsu lejn is-sema? Dan Ġesu li kien meħud minn magħkom lejn is-sema qatt jerġa' jiġi kif rajtuh sejjer. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Sarmi sponsorjali ngħidu flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ, ngħidu flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Popli kollha ċabxbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lil Alla, għax il-mulej l-oli u tal-bizza, sultan kbir fuq l-art kollha, ngħidu flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bit-taq ta' trombi, għannu lil Alla, għannu lis-sultan tagħna għannu, ngħidu flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. Għax Alla s-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena, għanja sabiħa, is-saltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu, ngħidu flimkien tela Alla bajjat ta' ferħ. It-tieni qari. Kristu daħal fis-sema stess. Qari mill-ittra lil Lut. Kristu ma daħalx f'santwarju magħmul bidejn il-bnedmin li hu biss ġbija tas-santwarju vera, imma daħal fis-sema stess biex issa jidher għalina quddiem Alla. U daħal hemm mhux biex minn żmien għal żmien joffri lil nnifsu bħalma l-qasis il-kbir jidħol kull sena fis-santwarju biex joffri demm ħaddieħor. Li kieku kien hekk kien ikollu jbagħti ħafna drabi sa mill-ħolqien tad-dinja. Iżda der darba l-dejjem meta waslet il-milja ta' żminijiet biex ineħħidnu bis-sagrifiċċju tiegħu innifsu. U kif minnu miktub għal bnedmin li għandhom imutu darba biss. U wara dan isir il-ġudizzju. Hekk ukoll Kristu, wara li joffra lilu nnifsu darba biss biex jitaba bid-nubiet tal-kotra, għad jerġa' jidher darba oħra, mhux biex ineħħidnu biet, imma biex isalva lil dawk li qegħdin jistennuh bil-ħerqa. La darba ħuti għandna l-fiduċja li nitlu fis-santwarju bis-saħħa tad-demm ta' Ġesu billi ngħaddu mit-triq ġdida u ħajja li jufetħilna l-ġewwa mill-velu li hu l-ġisem tiegħu stess u la darba għandna dan il-qassis il-kbir imqiegħed fuq il-familja tagħlla ejjew nersqu b'qalb sinċira u fidi sħiħa biqlubna mnatfin min kuxjenza ħażina u l-ġisem tagħna maħsul bil-masaħfi. Inżommu sħiħ fl-istqarrija qawwija tat-tama tagħna għax ta' kemm huwa dak li għamlilna l-wiegħda. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Kjoġobkom rumu bil-iqfa l-Evanġelu. Morru għamlu dixxipli mill-ġnus kollha jgħid il-mulej jien magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-mulej magħkom. Elu tal-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: hekk kien miktub li l-Messija jibati fit-tliet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema l-maħfra tad-dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. Intom xhud ta' dan u jiena araw nibgħat fuqkom lil dak li wiegħed il-missier. Mintu ibqgħu fil-belt sa ma Alla ikun libiskom bil-qawwa tiegħu. Imbagħad ħadhom saħdejn Betanja u refa' idejh u berikhom. U ġara li huwa jiberikhom infiret minnhom u kien meħud fis-sema. Huma nxteħtu fl-art jagħtuh qima u mimlijin fer kbir reġgħu lura lejn Ġerusalemm u qagħdu l-ħin kollu fit-tempju jbierku lil Alla. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelu notfu mid-nubiet. Ma nafx indunajtux, illum il-Vanġelu mhux qari mill-ktieb, imma qedna elu tal-Evanġelu skont San Luqa. Illum rajna żewġ qari
L-ewwel qari wkoll San Luqa kitbu meħud mill-Atti tal-Apostli. Mela ħalli jkunu ċari x'importanti għax hawnhekk San Luqa jagħmel biċċa xogħol kbira. San Luqa ma kitibx biex il-Vanġelu, imma kiteb ukoll l-Atti tal-Apostli. Li jiġu wara l-4 Vanġeli fil-Ġdid Testament għandna l-Atti tal-Apostli. Wara li għandna l-ittri. Kienu ktieb wieħed. San Luqa l-ewwel kiteb il-Vanġelu u bad kiteb l-Atti tal-Apostli. Xrid jgħidilna San Luqa? Il-Knisja firdithom biex poġġiet l-Evanġeli flimkien l-4 u l-Atti huma il-bidu x'għamlet il-Knisja kif telaq Ġesu. Għalhekk l-ewwel lezzjoni li qrajna l-Atti tal-Apostli, San Luqa jiddiskrivi t-tluħt fis-sema ta' Ġesu. Il-bidu tal-istorja tal-Knisja. L-Atti dak huma l-bidu tal-istorja tal-Knisja. Il-Vanġelu jagħlaq ukoll. Mela, kienu ktieb wieħed jispiċċa l-Vanġelu San Luqa, jgħid li Ġesu tela s-sema u jibda l-Atti tal-Apostli bl-istess rakkont li Ġesu tela s-sema. Għaliex qed ngħidu dan? Biex nifhmu li San Luqa rid jgħidilna Ġesu ġie bagħtu l-missier, ġie fid-dinja, ħaġi sem bħal tagħna, għex bħalna, għamel il-missjoni li bagħtu jagħmel Ġesu, dik li jagħti ħajtu għalina u salvana, u l-Apostli ħasbu ħajbqa' magħhom. Fil-fatt qalulu meta ħatbiddel is-saltna fl-Atti tal-Apostli? Meta ħatibda s-saltna? Meta ħateħlisna minn dil-ħakma tar-Rumani? U Ġesu qalhom mhux affarijikom. Għax Ġesu huma xtaqgħu li jibqa' magħna hawnhekk. Immaġinaw kieku Ġesu baqa' magħna u flokaw jien nipprietka naraw il-Ġesu. Kemm tagħmel differenza kieku. Kieku kemm hawn nies aktar jemnu. Kieku għadu Ġesu fostna u jagħmel il-mirakli. Imma Ġesu rid jafda il-Knisja li waqqaf lilna mhux li tas-saċerdoti u l-isfid biss. Għattilkom fil-bidu tal-Quddisa, il-Knisja, u din irridu ndaħlu ġa moħħna. Għax aħna, meta nitkellmu fuq il-Knisja, assisejn u sfid. U jekk għadna b'dil-mentalità għadna l-bot ta' eżiskuti. U dan rajneh fil-mart tal-Covid, x'ingħalaqna l-knejjes. Xejn, il-qassis ħajoqta' qaddis waħdu. Għaddisna xorta ta' ovvjament, il-laqqa tagħna Malla, dejjem il-laqqa tagħna Malla. Però mingħajr il-poplu l-Knisja x'inhi? X'inhi? U dan li qed jgħidilna San Ġwan. Aw San Luqa. San Luqa qed jgħidilna intom huwa l-Knisja u Ġesu qalilna mhux ħaħalikom waħedkom, ħanibgħatilkom difensur. Mela dan l-ewwel punt li xtaqt naqsam magħkom. Il-Knisja u aħna. Il-missjoni li beta Ġesu rridu nkompluha aħna. Jien nista' nitla' nippriedkaw. Tippriedkaw faċli ta', mhux diffiċli ħafna ta'. Kemm hu diffiċli aktar li tagħti xhieda. Kejdilhom Ġesu kunu xhieda. In-nies jemmnu mhux bil-priedki. In-nies jemmnu x'in jarawna ngħixu ta' nsara. X'in nagħmlu dik id-differenza. X'in kulħadd miexi bla twemmin u inti bl-Ingliż ngħidu you stand out. Tieqaf u tgħid le jien nemmen falla. Jien dak ma naċċettax għax imur kontra l-liġi tal-Alla. U din hija l-ħajja tan-nisrani. Intom tgħidu li Fader, spiċċajna bħala post li ħalsu lejn is-sema l-Knisja tagħna u ngħidu wara Ġesu tela s-sema aħna xi darba rridu mmorru hemm. Hekk ġralhom l-Apostli. Tejli Fader jien għadertu immur għax-xogħol, nibgħa titfal l-iskola, nibda naħdem, rid naqra x'niekol, insajjar, innaddaf u nagħmel. Veru, il-ħajja tan-nisrani hija bilanċ u dan qed jgħidilna Ġesu. U ma ninsewx li dan għamlu Ġesu dal-bilanċ ta' qabilna. Bilanċ bejn dik li jien ngħidilha realtà umana, il-materja, illi taħsbux li qed ngħid li ma rridux nagħmlu għata, għax ma taħdimx mhux ħadd jiekol, ma taħdimx mhux ħajkollok saqaf fuq rasek u tittieħu ħsieb ġismek, tittorqod, tistrieħ. Taħsbux li Kristu ma kienx jaf jgħix ta' kien ħobb jiekol, ġifieri li tkun nisrani ma jfissirx li ma tgawdix il-ħajja. Il-problema hi
illi aħna nsejna l-realtà tagħna l-oħra. Ir-realtà tal-ispirtu. Tinsewx li aħna magħmulin minn żewġ affarijiet. U din għaxen ninnegawa, din urewilna anke dawk ta' qabilna. Kif biżejjed mur il-ġigantija. Dawn 4000 sena qabel Kristu, għas kienet teżisti reliġjon, xorta ħassew li hemm xi ħadd, għax aħna ħriġna minn Alla. Intu ħriġna minn Alla maħluqin ġbija tiegħu. Għalhekk inti u jiena nipprovaw nkunu perfetti, anke fl-affarijiet tad-dinja nixtri l-aħjar żarbun, nibgħat l-tfal fl-aħjar skola, li bishom l-aħjar wejjeġ. L-isbal huwa meta naħsbu li l-perfezzjoni ħanilquha f'din id-dinja, billi nibni ħafna, billi jkolli ħafna flus, billi jkolli d-dajes, billi jkolli insifer kull sena 3 darbiti. Naħsbu li dak hija l-perfezzjoni, mentri dak kollu huwa importanti. U ma nesaġerawx, għax meta nesaġeraw kollox ħażin. Laqgħu li għandek xtiekol u għandek saqaf kemm hawn minn m'għandux. Imma mbagħad il-vera ferħ jiġi minn dak li jgħidilna Ġesu. Għalhekk il-ħajja tagħna hija isa għal-Taljan jgħidu bit-Taljan isa bilanċ, rridu nsibu dan il-bilanċ bejn il-ħajja spiritwali u l-ħajja materjali. U hemmhekk jiġi l-ferħ, jiena jista' nkun mur għax-xogħol, tara nies ikunu għax-xogħol imdejqin, dejjem xogħol xi dwejja għadna għaliex għax ix-xogħol qegħdin narawh bħala pejs. Mentri x-xogħol huwa servizz, din id-differenza meta tgħix il-fidi. L-affarijiet anke tal-familja li tieħsib il-uliedek, li tirrispetta l-żewġok lil martek, mhumiex pis għax huma magħmulin bimħabba. Tiftakru meta forsi ltqajtu l-ewwel darba mal-mara jew mal-arusa kemm kontu tkunu ferħanin li ħatamlu xi sakrifiċċju, mbagħad jgħaddi żmien u dawn l-affarijiet jibdew isiru pis għax tonqos l-imħabba. U dan japplika wkoll għall-ħajja reliġjuża, għall-ħajja tagħna spiritwali. Il-qudiesa tibda ssir pejs. L-ewwel tqarbina nkunu ferħanin, imbagħad huwa dejjem għaliex għadna ma jafhimniex li r-relazzjoni tagħna ma' Alla hija relazzjoni ta' mħabba. U hawnhekk illi jinbidel dan li qed jgħidilna Ġesu, intom il-Knisja issa dak li bdejt jinkomplu intom. Il-qassis jista' jippriedka, jien nista' nagħmel l-isbaħ priedka, jien nista' nagħmel l-iktar priedka kera. Intom u jiena qegħdin fl-istess dajsa, id-dajsa tal-Knisja. U Ġesu jgħidilna f'parti tal-Evanġelu taqbdu s-srib bidejkom u jagħmilkom xejn. Tiltaqgħu mas-sara ma jiġrilkom xejn. Ma jfissirx li ma nbatux ta'. Imma Ġesu qed jgħidilna alla volja tgħaddu mitbati, alla volja tiżbaljaw, alla volja tagħmlu dnubiet, jiena tajtkom il-mezzi biex titnatfu. Il-Knisja mhijiex perfetta, qatt ma kienet perfetta, qatt. Immaġinaw il-Papa jiġħad il-Kristu 3 darbiet. Pietru hekk għamel, hekk għamel. U fuq bena l-Knisja. Mbagħad nistaġbux niżbaljaw aħna. Imma l-għar meta tiżbaljaw illi ma tgħidx jiena parti minn din il-Knisja, difettuża kemm hi difettuża, imma mmexxija mill-Ispirtu. Nibgħatilkom difensur. Dawn huma s-sagramenti. S-sagramenti huma li jgħinuna nirċievu dan l-Ispirtu. Nibdew bil-Magħmudija, tul ħajjitna kollha jgħinuna. Speċjalment is-sagramenti tal-missjoni li ftit nafu li ngħidulhom tal-missjoni li huma żwieġ u s-saċerdozju. Iż-żwieġ huwa missjoni, daqskemm huwa missjoni li tkun qassejsta. Il-koppja għandha missjoni ma' wlieda u ħanejdulkom ħaġa oħra, forsi ftit nafuha din. Meta tiżżewġu, jien għandi responsabilità li wassal kemm jista' jkun nies li jitolbu lin il-għajnuna lejn Alla. Intkom għandkom responsabilità li twasslu lil żewġkom u lil martkom u lil uliedkom għand Alla ta'. Jekk jiena miżżewweġ u lil marti qed nagħmel ħajjita infern, min xi wassal għand Alla. U hawnhekk id-differenza rridu dan il-bilanċ nkunu nsara fil-Knisja, dini li tfisser tkun parti mill-Knisja Żisħuti. Faċli, mhuwiex anki jiena nsiba diffiċli li ngħix ta' saċerdot, għax qed ngħixu f'dinja mhix faċli, però possibbli. U meta jirnexxilek, forsi 10 ma jirnexxilikx,
u waħda jirnexxilek, hemmhekk tibda tara l-ferħ, il-vera ferħ li jgħidilna Ġesu. Mela eżis ħuti, Ġesu veru aħna nħarsu lejn is-sema, il-ġenna tibda minn din id-dinja. Kif ngħix, jiena nista' ngħix f'din id-dinja ferħan. Billi ngħix fid-dinja, billi anke noħroġ niekol, nieħu lil uliedi s-safar, niddeverti, imma ma ninsix li għandi ruħ ukoll. Ma ninsix li għandi dik il-parti li rrid nieħu ħsiebha għax inkella ma nkunx kuntent. Jekk int magħmul minn żewġ affarijiet, jien ngħidlek ħani qafawx, ma rridx indum, imma tant sabiħ llum ngħidlek isma' mur il-Knisja u dejjem itlob u la tiekol, u la tmur it-tojlit, u la torqod xejn. Jista' jkun impossibbli li tgħix f'did-dinja hekk. Tittieħu ħsieb l-istess ħaġa qed nippruvaw nagħmlu f'did-dinja ħafna min-nies, ngħixu biss bil-materja. Imbagħad kulħadd ma tista' tkellem il-ħadd, kulħadd splodut. Għax m'hemmx il-paċi fil-qalb, m'hemmx l-imħabba. Itlu fis-sema din il-festa dan s-sinifikat tagħha. Ġesu l-Apostli ħarsu l-fuq hemmhekk is-sema pajjiżna. U rridu nieħdu ħsieb il-parti li eterna, ir-ruħ, għax il-ġisem jispiċċa, għax dak li ħajibqa'. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Il-unbilifa flimkien nagħmlu l-isqarrija ta' dak li nemmnu li huwa l-kredu, jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbu għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. U fi telet jum għammin belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assema jiet fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti f'Knisja waħda, qaddisa, kattolika u apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Il-mulej tal-sema biex jiftħilna it-triq għalant il-missier, fiduċja nresqu t-talb tagħna. Kun mal-Knisja u tħabbrek sabiex twassal l-Evanġelu lill-bnedmin kollha, nitolbu. Tolbu għal-mexxejja tal-ġnus sabiex ma jibżewx mid-dialogu li jwassal għal kull waqfien mill-ġlied biex il-popli jgħixu fis-sliem u l-paċi, nitolbu. Tolbu għalina l-koll, miġburin f'din il-Knisja sabiex nilqgħu il-kelma tal-mulej u nitħejjew għad-don tal-Ispiritu Santu li jġeddidna u jqawwina fl-imħabba tagħna lejn xulxejn, nitolbu. Missier qaddejs inresqulek il-morda kollha tagħna. Għatihom dak kollu li hu meħtieġ u għejn lil tant persuni li b'imħabba jieħdu ħsiebhom fl-isptarijiet u fid-djar tagħna, nitolbu. Minn dan is-santwarju ta' Omna Marija nitolbuk qaddes, nitolbuk mulej il-familji tagħna f'imħabtek sabiex ikomplu jgħinu fil-ġisem, komplu jibnu il-ġisem mistiku ta' Kristu, nitolbu. Mulej il-qadawn it-talbit tagħna waqt li l-koll qed nistennewk sa ma tiġi, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokon tagħna mulej ser nofrulek is-sakrifiċċju tal-fidwa. Aħna u nagħtu ġieħ lil-ibnek fit-tluħ tiegħu fis-sema. Għamel li b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek nintrefgħu lejn il-ħwejjex tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu b'ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. X'il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt u d-dnub, illum fost l-aġeb tal-anġli, tela fl-ogħla tas-smawiet bħala medjatur bejn Alla u l-bniedem, l-imħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċitu. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna, il-membri tiegħu, inqawwa qalbna li jenna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid mxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema, is-satet tal-anġli, jiġulek innu ta' glorja, bla jeda jtennulek u jgħidu Qaddis, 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 lej Alla tal-eżerċitu, smutu l-art mimlija, il-glorja tiegħek, usanna fil-ogħla tas-smawiet, kbirek minn ġej f'isem il-mulej, usanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn tal-Quddusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata x'mrajħibati ħajl ħobs radlek il-ħajl birek qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kullu il-koll minn dan x'dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku koll wara l-ikla għal-kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal. Ħudu u xorbu minnu l-koll, x'dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, nrodulek ħajr biex għoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li ilna li nieħdu sehem mill-ġisem bid-demm ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha tagħna, b'mod partikolari li nitolbu għal-Ruħ Jason, Manuel Gatt, Maria Angelo Xerri. Nitolbuk mulej jiddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u malla Marija, mal-Apostli, l-qadisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Bħal Ġesu aħna ninsabu f'din il-mixja tagħna. Ġesu ġie għamel il-missjoni tiegħu, waqqaf il-Knisja u ħalla lilna mixjin lejn is-sema pajjiżna fejn qiegħed jistennina. Għalhekk ejjew nitolbu dik it-talba li għallimna. Għallinna din tenkom ħafna biex tkunu u taslu fejn wasalt jiena u ngħidu it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jekk ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna b'bietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrid, iżda ħelisna mid-denja. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull denja, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-ħena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-slieb, nagħtikom is-slim tiegħek, la tħares x'neħtijietna, żaħres lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li trid fija, li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem ammin. Ħaruf talla tneħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla tneħid nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla tneħid nubiet tad-dinja tagħtina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla. Dan huwa dak li neħed nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu ħalisna ħajja ta' dejjem.
Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għalkemm għadna fuq din l-art inti tagħtina f'idejna l-ħwejjeġ tas-sema, għamel li l-poplu Nisrani jinġibed b'xewqa qaddisa lejn is-sema pajjiżna, fejn diġà tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Min qalbi nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajba.